it-triq il-kbira San Giuseppe, magħrufa minn kulħadd bħala strada rjali fil-Ħamrun. Il-ħaddisa ta' wissu jaħbad ħadd fuq il-festa liturġika tal-Qaddis Patrun San Gejtanu. Ġurnata li normalment tara din it-triq mimlija bin-nies minn filgħodu sa tard filgħaxija fl-okkażjoni tal-festa tal-lokalità. Iżda din is-sena l-atmosfera fit-triq ewlenija tal-Ħamrun hi totalment differenti wara li ż-żewġ każini tal-banda qablu bejniethom li jħassru għal kollox il-marċibrijużi tal-ħadd filgħodu kawża tal-aħħar ċifri inkwetanti ta' persuni milquta mill-coronavirus. It-triq vojta minn nies għajra l dawk li għaddejjin xaqadja tal-ħadd filgħodu u l-karozzi li jużaw din it-triq biex imorru minn post tal-ieħor. Il-każini politiċi u dawk soċjali baqgħu bil-bibien magħluqa bil-Knisja Arċipretali armata biss għal funzjonijiet reliġjużi. Fil-fatt f'jum il-festa il-quddisa solenni tqazzet kmieni segwita mill-Grisma tal-Isqof. Dan wara li l-parroċċja tal-Ħamrun iddedikat il-ġimgħa tal-festa għas-sagramenti. Dwar l-atmosfera fil-Ħamrun tkellimna mal-Arċipriet il-Kanonku Dun Walter Kawki li sqarmana li jħoss qafsa ta' qalb meta jara li l-festa ma setax tiġi ċelebrata ħlief għal funzjonijiet liturġiċi fil-Knisja. Meta tħares lejn il-Ħamrun dak il-briju kollu dawk in-nies nemel ta' nies, meta tara strada rjali nofsa ħamra nofsa blu, kulħadd jaqbes jola viva San Gejtanu gejtu tagħna u dis-sena ma tarax nies fit-triq. Weġġa tal-qalb. Imma fl-istess waqt jiena bħala wieħed mill-organizers tal-parroċċja u tal-festa ħsibt li biex nipprova norganizza b'xi mod jew ieħor bħalma ngħidu ma tgħaddix mill-bib tad-dimittieqa. U provajt li matul din il-ġimgħa provajna mmissu s-sagramenti kollha. Dun Walter faħħar ir-responsabilità taż-żewġ soċjetajiet mużikali dik iddedikata lil San Giuseppe u dik iddedikata lil San Gejtanu għal mod kif qablu bejnietom li l-marċibrijużi ma kellhomx isiru saħansitra qabel ma dawn twaqfu mill-gvern. U dan minkejja li oriġinarjament kienu aċċettaw li jdoqqu flimkien matul il-pellegrinaġġ. Grazzi anke tal-Gasine tal-Banet l-ewwel nett qablu li jdoqqu flimkien għalija diġà huwa 200% grazzi proset, thank you. Bad barra minn hekk ukoll wara li dawn li qalaw il-bandisti, għax naħseb kellhom kollox imbagħad iridu jagħmlu kollox ħasil. Mument minnhom ngħidulhom no sir, intom saddoqu, se timmaġina il-ħassil li kellna. Sa dan it-tant f'din l-okkażjoni iż-żewġ soċjetajiet mużikali ħabbru wkoll li qablu bejniethom li jikkontribwixxu parti ugwali mill-flus li s-soltu jonfqu fil-festa lid-dar tal-Providenza.